Ministru mal-darba oħra mhux qiegħed f'din il-Kamra biex nitkellmu fuq issues ta' natura nazzjonali u ta' materja urġenti. Allora nixtieq nistaqsi lill-Ministru tal-Ġustizzja l-Onorevoli Owen Bonnici wara li nhar it-tnejn qalilna li hemm inkjesta dwar kumpanija 17 Black jgħidilniex hemm xi inkjesta dwar xi persuni fiżiċi u mhux ġuridiċi biss dwar l-istess materja. Ma nafx il-Ministru Bonnici għandek xi informazzjoni li tagħti l-sedja fuq li saqsa l-kap ta' pożizzjoni, Ministru Bonnici? Jiena l-informazzjoni li kelli tajta nhar it-tnejn m'għandix informazzjoni ulterjuri u nappella liż-żewġ naħat tal-Kamra biex fejn jitlu materji ta' inkjesti li jsiru minn maġistrati u inkjesti li jsiru minn membri ta' ġudikatura kelma nqas aħjar minn kelma żejda, inħallu l-awtoritajiet jagħmlu x-xogħol tagħhom, aħna għandna fiduċja fl-awtoritajiet ġudizzjarji tagħna u jiena l-appell tiegħi huwa li nħallu l-ġudikatura tagħmel xogħolha. Grazzi. U il-perkors jieħu l-perkors tiegħu. Iva not kap ta' pożizzjoni fil-qosor fl-istess animu tal-kollega l-Onorevoli Bonnici, allura jistax jispjega jew il-kollega tiegħu l-Onorevoli Farrugia, Ministru tal-Intern li wkoll qiegħed ma' ġenbu, kif il-Prim Ministru jiddikjara illi jaf li m'hemmx inkjesti għaddejjin kontra Kiċ Kembri. Fil-qosor da mhux ħin tad-domandi. Le, mid-dera m'hemmx għax kieku ġa għamxata. Le, ħassis ona oppoġenzja, ħax nirregala l-Kamra. Ministru, sempliċement, iva jew le, ħassis qarja ministerjali? Ministru Bonnici fil-qosor jekk jogħġbok. Jiena m'għandix informazzjoni ulterjuri iktar minn dik li għaddejt nhar it-tnejn. Jiena dalgħodu kont f'konferenza viżita tal-aħbar fejn kien hemm il-medja preżenti dwar proġett relatat mal-ambjent, kien hemm ukoll l-Onorevoli Herrera magħna u kien hemm domandi li saru l-Onorevoli Prim Ministru jiena kont deħ smajtu b'widnejja fejn il-Prim Ministru l-argument illi għamel huwa li din hija inkjesta dwar is-soċjetà 17 Black. L-aħħar punt. Dak li wieġeb il-Prim Ministru nixtieq nagħmel l-istess mistoqsija lill-Onorevoli Michael Farrugia jekk għandux informazzjoni kif il-Prim Ministru jaf li din l-inkjesta mhijiex kontra Kiċ Kembri. Bażikament m'għandix iktar xi nżid minn dak li qal il-Ministru Bonnici, inkjesta maġistrjali li għaddejja inħallu l-inkjesta issir. Nixtieq insaqsi lill-Ministru Onorevoli Edward Cicluna jekk għandux stqarrija ministerjali x'jagħmel wara li qal li m'għandu ebda opinjoni b'mod assolut dwar is-17 Black jekk għandux il-konfort u jserħilniex moħħna illi dan bl-ebda mod ma jaffettwa il-finanzi tal-pajjiż rigwardant il-power station tal-Electrogas u s-supply tal-enerġija għal 18 il-sena sħaħ mill-istess power station. Nifhem li għandek qarrija ministerjali m'għandekx.